Mark Anthony Sammut, wieħed mill-kandidati favoriti tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, tenna li permessi ta' żvilupp ODZ se jibqgħu jkunu approvati. Biex wara d-diskors ta' Simon Busuttil li se jkun hemm eċċezzjonijiet li permettu bini ODZ, issemm dikjarazzjoni ċara ta' esponenti ieħor tal-Partit Nazzjonalista. Esponent ewlieni li dan l-aħħar Busuttil batu jagħmel diversi konferenzi tal-aħbarijiet u li fil-konvenzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent kien rapporter ewlieni. Il-kap tal-partit, Simon Busuttil, għamel tkellem anka f'konferenza ta' dal-iżviluppaturi. Kien ċar li l-partit qabel l-elezzjoni ħajpubblika x'inhu huma l-eċċezzjonijiet fejn ħajaċċetta l-unika eċċezzjonijiet fejn ħajaċċetta bini fl-ODZ. Sammut kien kostret jirrikonoxxi li din id-dikjarazzjoni nislet kritika mill-ambjentalisti. Iżda mela ċara li l-permessi ODZ żgur ma jistgħux jispiċċaw darba l dejjem. Da minkejja li kien hemm mumenti fejn Simon Busuttil prova jagħti din l-impressjoni. Però rridu noqogħdu attenti bini applikazzjonijiet fl-ODZ fil-MEPA jidħlu kuljum u jiġu aċċettati kuljum. Eċċezzjonijiet hemm u ħajibqa' jkun hemm. F'diskussjoni dwar l-ambjent il-mibgħut tal-Partit Nazzjonalista qalu kemm il-darba li llum tiddefendi l-ambjent jista' jrebħek il-voti. Għalhekk saħħu l-Partit Nazzjonalista jrid jidher jitkellem favur l-ambjent.